Preview. Preview. L-lejli t-tajjeb l-sħabi kollha mill-Anisti wanka dawk mhumiex jiexina Joseph Magri 25 sena minn Rabat Malta illi nsegwi lill-Milan mis-sena 2007 jidulu tiegħu huwa Gennarino Gattuso. U qabel nibda biex nispjega dak li seħħ illum bejn Milan u Newcastle, nixtieq nirringrazzja minn qalbi l-editur Antonello Abiela għal din l-opportunità sabiħa li tagħni biex jiena nkun nista' wassal il-ħsibijiet u l-opinjonijiet tiegħi dwar dak li kun seħħ waqt il-partita tal-Milan. Mill-ewwel għall-punt Milan u Newcastle, ħanibda minn dak li seħħ meta jiena sirt naf li Milan ġew fil-klubb ma' Newcastle, u ovvjament meta semmi Milan u Newcastle jiġi f'moħħok persuna waħda, Sandro Tonali, li fit-tlesni li għamel mal-Milan naħseb wara kamla pal-qalbu, kien ukoll protagonist fir-reħ tal-iskudetto tal-2022 u llum kif daħal San Siro il-ċiva l-applaws li verament jistħoqlu għaliex dejjem ta' qalbu u dejjem kien rispettat mill-fans mill-Anisti kemm ġol Italja u anka barra ta' barra mill-Italja. Mela tliet tibdiliet mill-logħba dizastruża li kellna fid-derbi della Madonina meta ġejna mill-logħba 5 mill-Inter. Tomori li jirreplejsa il-Kier, Popega li jirreplejsa il-Reinders u Pulisic li jirreplejsa il-Chukwueze. Iġifieri marriex ngħid li t-tort ta' disfatta li kien naħsib kien tort ta' Kier, ta' Pulisic jew ta' Reinders, le. U onestament kont sorpriż ħafna illi il-coach Pioli, Stefano Pioli, għażel lil li jbiddel il-Popega ma' Reinders. Li Reinders naħseb tul dawn l-erba' partiti kien strumentali u dejjem naħseb kien protagonist fl-ewwel tliet rebħiet tal-kampjonat ta' Milan. Mela l-ewwel ftit tal-minuti kienu Newcastle li bdew bil-possess tal-ballun, però nista' ngħid li fl-ewwel ħaf naħseb il-Milan bdew mill-ewwel logħba tajba. Ma rajniex okkażjonijiet fl-ewwel taqsima fejn Newcastle kienu peruli perikolużi jew inkella l-gowl ta' Milan Mike Maignan kellu x'jagħmel. Tomori illi reġa' irritorna jilab ġol ground wara l-karta ħamra li kellu mar-Roma illi telfitu d-derbi ta' nhar is-sibt nista' ngħid illum ta' il-100% jew kien strumentali fid-difiża fejn anke rajna l-gowler Mike Maignan finiet minnhom b'mod tranquil isegwi dak li kien qed jiġri dak li kien qed iseħħ fil-ground waqt il-logħba. Illi kellu l-Tomori li naħseb huwa Tomori illi d-defenda tajab ħafna u kien ukoll ta' qabbox li sħabu, ġifieri naħseb minix ġifieri niskuża lil players għat-telfa li ġarbu s-sif, però naħseb in-noqqas ta' Tomori inħass ħafna peress li huwa leader fid-difiża. Sabli miss Chukwueze flok Pulisic iva bil tmaħħa 100% għaliex konti li ngħid li Chukwueze għandu bżonn jibda logħba u llum naħseb lab tajjeb ħafna, kien hemm kellu okkażjonijiet fejn anke jiftaħ l-iskor speċjalment fl-ewwel taqsima x-xut ta' Popeka li ġie salvat mill-gowler ta' Newcastle. Mbagħad ġi l-ballun spiċċa f'saqajn Rafael Leao u mbagħad cross tajjeb daqqa ta' ras ta' Chukwueze u ġie u reġa' ġie salvat mill-gowkeeper ta' Newcastle, mill-gowkeeper ta' Newcastle. Tajjeb li ngħidu li wkoll il-verità hi li fl-ewwel ħaf il-difiża ta' Newcastle kienet verament strumentali għaliex naħseb Milan kellhom imorru tnejn b'xejn minn fuq fl-ewwel taqsima. U wkoll kien hemm ix-xutt ta' Krunic ukoll li għadda kemm xejn barra. Issa hemm ukoll kien hemm ċansijiet fosthom ta' Theo Hernandez u anke ta' Loftus Cheek li ġew kważi viċin il-lasta u ma skurjawx komplew jidribiljaw untilef il-ballun. Pożittiv fuq din il-partita hija kif Milan kellhom 55% tal-possess
u kienu l-aktar tim li ktar li resqu li jillestaw kienu perikolużi tul il-partita kollha. Plejer illi naħseb illum l-iktar wieħed illi għażilt illi oġobni waqt l-lob tiegħu kien fi Kayo Tomori illi kien ġifiri tela ġara fejn kellu bżonn ġifiri u anke Radek Lunic ta' il-Corners tajbin. Ta' Corners tajbin li fħim minnhom daqqa tras ta' Teo Hernandez illi reġa' spiċċa għal corner u kien ġumoti wkoll minn Rade Krunic illi wkoll klifna wkoll okkażjonijiet ta' goals. Però nistqar illi kont diżappuntat ħafna għal mod kif kellna ħafna ċansijiet ta' goals u flok u ma kkunkludejniex ix-xuttijiet malajr. Ħansemmilkom wieħed fl-aħħar lejl aħħar l-ewwel taqsima. Meta Teo Hernandez tela kontrattak pass lejn Rafael Leao, Rafael Leao spiċċa kważi waħtu stenna d-defensur ta' Newcastle jasal fuq u kien waħdu ġifieri biex nispjega ruħu jaħjar kellu fejn jikkonkludi x-xutt. Kellu fejn x-xutt jew jiftaħ l-iskor. Però qatt jistenna l-gowl id-difiża ta' Newcastle tiġa li jħin xogħol jidrib li uspiċċa tilha fil-possess tal-ballun. U di li jiena kont iddisappuntat illum waqt il-logħba illi bil-fors ta' jkollna okkażjoni fejn kellna ċans nixxutjaw ridna bil-fors nitlu sal-lasta. Qisna li d-difiża qed nilha ejjej ja ħudu m'għadux niskorlek m'għadux niskurjawlek. Dik li naħseb kienet disappuntanti u mhux okkażjoni waħda jew tnejn. Kien hemm iktar minn okkażjonijiet waħda. Imma nista' ngħid li kienet perf li orrajt labna tajjeb, però ma nist però dawn naħseb affarijiet li ma jdux jirrepetu ruhom. Illi nagħlqu minn qabel. Stajna għalaqna partita kmieni biċ-ċansis li kellna. It-tieni taqsima wkoll kien aħbar ħażina, ġiex aħbar ħażina, skużawni, jidher illi Manjan u Loftus Cheek kellhom jiġu sostituti ħabba inġeri. Daħal Muza flok Loftus Cheek u Sportiello flok Mike Mignon. Biex naqta fil-qasir ma nistax niġġudika l-performance ta' Sportiello għaliex kienet li l-aħħar minuti tmim minuti tal-partita. Trattati tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba ta' mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid FC24 il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli 50 ta' żmien ieħor fuq diversi pjattaformi ta' Nintendo għal 65 euro u ta' PlayStation għal 75 euro. Għalhekk nissuġġeru kontattu fl-istabbilliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħol ġibni diżappuntati għax l-isem veru bidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba se jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal elu żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, krills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal-bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan,
il-ristorant għalik. U dawn ħasbu illi bil-logħba maħmuġa tagħhom 90 minuta jaħlu l-ħin kienu se jirbħu l-logħba. Min għalihom? Nein? Il-futbol mhux hekk jintlab. Nein? Real Sociedad wieħed, Inter wieħed. Ġibna punt punti interessi. Illi jien insejjaħ kun ta' men ta' li. Għaliex dan il-ground tkun fin il-pritra minn mindu tal-ewwel colors tal-gruppi u kien l-ar ground li stajna nilagħbu fih. Illum nammetti il we were second best. Imma dak il-gow tal-Awtaro swiena mitludiem. Biss, nishtiq mu naqra l-ura, ħalli nibda nitkellem fuq il-logħba mill-bidu. Ħanibda bil-formazzjoni. Ma stennejx daqshekk turnover qawwi, però naħseb l-utilizzar ta' ċertu plejers bħal qed jiġi f'moħħi Pavard, De Vrij u Arnautovic naħseb iktar kienu frott tal-ħsieb forsi għax dawn għandhom iżjed esperjenza, allura lab lilhom minħabba f'hekk. Għażlani personalment ma kontx nilagħbu llum, kont nilagħbu mal-Empoli, vera li kien hemm Çalhanoğlu weġġa, iżda jien kont nibda Barella, Frattesi u Mkhitaryan llum. U fil-fatt il-ground ta' raġlu lili d-darba il-għaliex. Għażlani laxxamu perdere llum. Ma kienieċ il-logħba tiegħu. Frattesi kif daħal tagħna n-nifs. U qed ngħid li ma kienieċ il-logħba ta' Żlani llum ukoll għax ora, ta' Żlani huwa l-fiċċ Çalhanoğlu imma ġo dak il-ground titla plejers li għandhom esperjenza. Għaliex intom li forsi kontu qed taraw il-logħba tirrealizzaw kemm wiebes il-ground, kemm wiebes tilab ġol l-ground pask. Il-paski ground ibes, jamlu lek ħajtek infern. Fil-fatt, qed narad kummenta nhw il-tabon il-ħan wieġeb bissa, jiena nsib ma nsew biex jagħti ċans kulħadd. Mhu il-nisbel miegħek, imma illum ma naħsibx li kienet il-logħba ta' Żlani. Ara li labu mal-Empoli iva, li jgħu nibda, imma meta tqis il-ground diffiċ li labna ġo fih il-lum nowil, ma naħsibx li kienet il-logħba ta' Żlani, u l-ground ta' raġun. Għax fil-fatt ftit huma l-plejers li ħajkoll insalva u mhumiex plejers titolari biex nkunu qedna kollox. Iżda kummenti jedna ma mistess naqrahom ukoll. Kont qed ngħidu, u mbagħad kien hemm Carlos Augusto dik li qed ta' sorpriża jiena, għaliex ma jista' jkun li Di Marco kien naqra jien wara dawk iż-żewġ logħbiet mal-Italja u derbi mingħu pala grande. Biss all in all naħseb illi forse di intiru l-Inzaghi, imma naħseb li llum iż-żewġ żbalji kienu fil-formazzjoni inizjali dejjem fil-ferma tiegħi Żlani illi ma kellux jilab minħabba nuqqas ta' esperjenza flobet bħal dawn għalkemm l-esperjenza biex jibgħid tiġiba wkoll. U l-lum ma konċ n-inserħu l-turam. L-turam l-lum kont nibdiħ mil-bidu u fil-fan ħarġet bit-tlar għattib daħal l-turam b'titt nbidel l-loba. L-lum ħalli issa nar inħat mal-Empoli inserraħ.
Il-gol ta' Real Sociedad. Kudina ta' bastoni. Kudina ta' bastoni. Memx tgħid. U mbagħad ħareġ bil-ballun, intilef u minn hemm ġabu il-gow tal-ftuħ wara 4 minuti il-Real Sociedad. Imma jien mhux noqgħod indib niskuża għax għamlu wara 4 minuti konna tajb imbagħad ħadulna. Jiġifieri bħal ma għamel ħadd ieħor wara l-logħba ta' nhar is-Sibt li għadda. Sieqot jgħid għax 4 minuti. Jiena nammetti mill-ewwel, we were second best, full stop. Jiġifieri. Però l-logħba orribbli li lagħbu Real Sociedad, jaqblu l-ħin, jaqblu l-ħin, jipprovokaw. L-logħba tipikament ta' timbass. Fil-fatt, għandu għadbot, imma kemm nifmuħi l-Atletico Bilbao, dik il-logħba tal-Atletico Bilbao. Kif fil-fatt il-logħba li ġiet Franzija, Atletico Bilbao Barcellona, dik il-famuża logħba meta ħana mmur il-bord ta' Voldiri, kien weġġa' Maradona, kienar l-Atletico l-logħba saħajra burraġel. Illum, Is-Sosjedad ma bdewx jilabu r-raġel, ma bdew jaħlu ħafna ħin. U pruvaw għarqu bil-referi, tikit kettxija preżunta ta' Barella. Naħseb illum waħda mid-drabi rari fejn se jkolli ngħid tibna l bil-var. Il għaliex jekk Michael Oliver għamel pudina u ħareġ il-ħamra, Stewart Atwill kien ir-referi tal-var. Ġibidlu idnieħu qallu li Barella mill-kemm issu. PS. Naħseb dik it-tkeċċija ta' Michael Oliver tkompleturi bir-rispett kollu dejn kull ħadd id-diżastru issa jiena bdejna mlina kontra referis Taljani imma l-Ingliżi speċjalment kien f'dawn is-sena ma nagħtix tort il Simon Jordan l-opinjonista ta' Talksport qed ilhom biċ-ċintorin tal-boħla dis-sena referis Ingliżi għax. Il-kelma eżatt ma nistax ngħidha ma fanno pena biex nuża kelma li ma nistax niċċensura. Mela, ħalli nibda nara xi ftit messaġġi. Rundinu xkieri, ċala noqlu nħaswis, l-istess bħal turam Damjan Waċerbi, pedini importanti ħafna għalina wkoll. Ċala noqlu nħassiva naqbel miegħek. Kuram, Brian jgħid differenza rudi. Efraj, koll dal flokka terbi llum, però Efraj fuq il-bidu ta' dan l-istaġun. Forsi għad terbija l-issa duma jfaħmu l-obiet. Din naqseb kienet l-logħba għal-aċerbi u għal-karakteristiċi taħdura illi għandu 15 interesta. Kler Karwana, jina li għadu friskillar player illum. Blen, ħankun onest miħak. Barella. Barella. Illum moġobni xej. Moġobni xej. Dino Armeni, għarnaħdu biex ma tanċanta esperienza f'deditazzi, vera, ma tinsix illi għarnaħdovic. Lab fl-Europa, he's a fully Austrian international, u forsi dak kien il-ħsieb wara din l-għażla. U għam kellu jibda u bħal jibda skont il-bżonn. Tajb ngħidu wkoll bħal ma naqa' parentesi oħra, llum rajna l-Inter kapaċi jkun l-alternattiva 3-5-2 meta jkun hemm il-bżonn dan il-għalix hemm minnhom inqala Mkhitaryan daħal Sanchez li bna 3-4-1-2 u kien minn hemmhekk li komplejna nafsu sakemm finalment ġi il-gow ta' dro u bqajna nattakkaw sal-aħħar tal-logħba. Volli minn daqshekk bravo Inzaghi illi għaraf jagħmel dak l-aġġustament tattiku biex insalvaw dan il-punt. Iżjed kummenti l-ewwel tabone, iva vera ma l-ewwel logħba kien hemm ċans li ġib il-punt il-Kolombjan kien imweġġa l-ewwel illum. Għalhekk ma rajna inflazzjoni jiġifieri. Niki Gat, Real Sociedad, li nitfim il-ġumaljata kellom jatum 5 l-Real, għandhom tim tajab, li minix għadnejt li mandom xtim tajab, Niki, imma li jaxlu l-ħin Iva, logo ribli. U li l-ħabib tana Marx Kembri, li għet semmi s-support inspettif taħħom tal, li għet kam kemmi u pakru illi s-sajt għal-interb li t-tinstema waqt il-loba, jġfiri aħna u rejna pala s-supporters li konnemmek u kol, jek dejjem kien għet s-segwi.
Dwa bela, kont il-ħdim Spanjol u barra minn ewej ma tistax tibda l-informazzjoni. Il-Real Sociedad stawa l-logħba konna lakin ħadna punt. L-istatistika waħda turik l-andament tal-logħba. Naqbel miegħek 100%. Ġo, jiena lija din il-logħba irnexxilna nieħdu punt mistħoq, mhux ngħid mistħoq, punt misruq. Imma nerġa' ntenni li dan il-punt se jswina mit-ludeb. Jiena fil-fatt meta bdejt nagħmel il-kalkoli tiegħi fuq x'għandna nġibu f'dan il-grupp bejn din il-logħba u l-logħba tal-Benfica away dejjem ikkalkulajt li ħanġibu punt. Ovvjament l-erba' l-oħra qed nippretendi li nirbuha. It-tlieta f'darna ġewwa San Siro u l-logħba away ma' Salzburg. Imma tajjeb niġbed l-attenzjoni illi anki għal fini ta' dan il-grupp ir-Red Bull Salzburg rebħet 2 ġewwa Lisbona. Jifri l-klassifika bħalizza edha Salzburg 3, Inter u Real Sociedad 1, Benfica 2. Jifri l-loba Inter Benfica ta' 15 oħra setwu l-loba fejn ħankunu taħt pressjoni biex nkunu ċari minn issa. Dik se tkun must win biex anki nibdew neħdu naqra l-grupp f'idejna, ovvjament, rridu naraw is-Salzburg se jagħmlu mar-Real Sociedad, però jiena without ifs, wins and buts, nerġa' ntenni qed nippretendi li nirbaħ il-grupp. Għaliex hemm materjal biex nirbħu l-grupp. Ullum urejna biċ-ċar għaliex irna xxilna nirkupraw il-logħba. Iżjed notamenti mandi biss issa ħar 6 tmur fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd fin-nofsija ma' l-Empoli fejn hemm nippretendi li jsir naqa' turnover. L-Empoli bil-rispett kollu għalkemm bidlu l-kowt għadhom minn hemm punt nippretendi li għandna nirbħulhom għalkemm jibħal ma dejjem ngħidu hemm xejn biżejjed. Biss wara l-battalja tal-lum naħseb hemm ċertu plejers li forsi għandhom bżonn jistejħu barella wieħed minnhom nerġa' ngħid illum moġobni xejn. Bħal Klażen, da Klażen jista' jidħol. Frattezi issa wasal żmien li jibda titolari, illum ħareġ ħareġ biċ-ċar kemm Davide qed jidħol tajja fil-logħba. Jiġifieri materjal hemm. Issa rridu nħarsu l-qudiem għall-lobiet li ġejjin. Jiena għalissa ser naqaf hawnhekk. Grazzi tmur l-isponsors tagħna, il-Katalan Game Breaker, Spaces u The Barber u minħeġġkom biex tużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament tkun ukoll qed iltejnu lilna nkomplu nagħmlu dal-programmi kollha li issa prattikament qed ikollna ta' kuljum. Fakkarkom li dan il-programm jekk forsi nħatuh minn issa minn hawn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna, daqsa ntinsawx titħlu qed taraw dawk l-erba' flexxa ġiblu jekk għadkom m'għamiltu subscribe, għamlu subscribe biex jekk tkun tliftu xi programm live. U tistgħu tarawh fil-kumdità tagħkom. Insellu wkoll għal John Paul Xkembri tar-Remiċ u illi wkoll għadda kumment pożittiv fir-rigward ta' Joseph Magri, il-YouTuber ġdid tagħna ta' Milan. Mill-bqija jiena issa ħnaqafaw, għada fid-disa jidħlu 4 YouTubers illi huma it-tnej tal-Europa League, Karl Parnis għal Sheriff Roma u Copyright Chris għal Lask Linz. Mbagħad ikollna żewġ YouTubers li labu l-lejla illi huma Kerċ Kembri għal Arsenal PSV Eindhoven, rebħa tajba tal-Arsenal ta' 4 bxej u Gian Fenek illi il-United reġaw zelqu 4 bit-3 nimmissa fuq ek ikellimkom Gian għada. Għada fid-disa. Il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb, jiena jekk Alla jrid narakom nara l-ħadd fil-ħodu għall-analiżi tal-Gran Prix tal-Ġappun, sempre forza Inter. Ciao!